Flimkien irridu nkunu l-vuċi ta' kull vittma. Dan kien il-messaġġ komuni li twassal f'konferenza li tellat fil-jum dinji kontra traffikar tal-bnedmin fejn fost l-oħrajn ġi diskuss kif illum il-ġurnata xorta waħda għadna nesperjenzaw it-traffikar tal-persuni anki f'pajjiżna. Illum dan il-proċess ħafna drabi jibda minn affarijiet li jkunu jidhru leġittimi online u li ftit wara jinbidlu f'abbuż. Ħadna il-kummenti ta' Graziella Castillo, direttur tal-Aġenzija Appoġġ, li spjegatilna kif wieħed ħafna drabi jaqa' fil-lixka u jispiċċa vittma ta' traffikar. Sa ftit ta' żmien ilu konna ngħidu li traffikar uman nassoċjaw forsi mal-baħar, mal-ajru. Illum il-ġurnata wkoll il-preparazzjoni u dak li jkun ħajjiġi traffikat, il-proċess jibda wkoll online fejn jibda jkun hemm ukoll recruitment ta' daw in-nies, wieħed taf kif itihom stampa ta' x'ħajsibu fil-lokalità fil-post fejn sa jmorru, it-tip ta' xogħol li sajtuhom, u mbagħad ovvjament dak li jkun sa japplika x'ħajinteressa ruħu speċjalment meta għandek third country nationals illi anki finanzjarjament allura din tkun azzjoni tajba għalihom u għall-ħajja tagħhom. They go for it u ovvjament imbagħad hemmhekk fejn ikun il-proċess ta' jibda il-proċess tal-traffikar ta' dawn il-persuni. Sa Lulju ta' din is-sena f'pajjiżna diġà lħaqna n-nofs l-ammont ta' rapporti ta' traffikar ta' persuni li kellna s-sena li għaddiet. Is-sena l-oħra kellna 18 il-każ, s'issanna madwar 9 oħra matul din is-sena. Kellna każijiet iktar, ġifieri kellna madwar 55 każ, imma purament li nistgħu ngħidu li huma każijiet ta' traffikar, ġifieri meta qed nitkellmu fuq human trafficking victims, kienu 27. Saqsejnija wkoll jekk il-gwerra fl-Ukrajna ħallit impatt fuq din ir-realtà. Fil-preżent nista' ngħidlek li każijiet ta' traffikar uman li ġew għall-attenzjoni tagħna ma kellniex. Kellna talbiet ta' għajnuniet minant raba ta' nies illi kienu għadhom l-Ukranja, imma eżatt każijiet ta' human trafficking għall-attenzjoni tagħna s'issa ma kellniex. Il-konferenza ħareġ biċ-ċar kif bħala pajjiż jeħtieġ li nkunu proattivi u narfu l-isfidi li dawk traffikati qed jaffaċċjaw u kif ukoll issir ħidma aktar sfiqa biex jitwaqqaf dan it-traffikar. Intqal ukoll li apparti li jiżdied l-għarfien ta' dak li hemm madwarna jeħtieġ li tingħata aktar għajnuna lis-social workers u lil ħaddiema kollha f'dan is-settur sabiex bekk ikunu jistgħu jagħtu l-aqwa assistenza lill-vittmi.